Tmiem il-ġimgħa impenjattiv għall-iskola Cantorum Jubilate li se tippreżenta l-produzzjoni Kanta Caravaggio fil-Learning Hub Fajn Silem. Mal-kor jingħaqad il-grupp teatrali Ludovica Rambelli mill-Italja u l-Elite String Quartet biex flimkien jagħtu ħajja lill-wirt ta' Caravaggio. Il-qofol ta' Kanta Caravaggio huwa tablo vivant, teknika teatrali unika fejn l-atturi joħolqu l-pitturi permezz ta' installazzjonijiet, espressjonijiet u moviment. Il-fundatur u leader tal-kor Stefan Attard spjega li 23 kapolavur ta' Caravaggio se jingħataw ħajja fuq il-palk waqt li tingħata importanza għall-użu ta' chiaroscuro li ġab revoluzzjoni fl-arti u drammatiċità fil-kontrasti ta' bejn id-dawl u d-del. Dawn inkludu l-qtuħ ta' ras Oliferne minn Ġuditta, id-Difna ta' Kristu u l-qtuħ ta' ras ta' San Ġwan fost oħrajn. Il-kor ser jinterpreta biċċiet klassiċi fosthom biċċiet mill-Requiem ta' Mozart, oħrajn mill-oratorju ta' St. Matthew's Passion ta' Bach u biċċiet oħrajn ta' kompożituri differenti. Kull tablo u magħmul b'mod li jirrifletti l-viżjoni ta' Caravaggio permezz atturi li jieħdu pożizzjonijiet jew juru ġesti u espressjonijiet skont il-personaġġ li jinterpretaw. Drapijiet u aċċessorji huma mqabbla mal-pitturi oriġinali filwaqt il-pożizzjonijiet tad-dawl jirriflekaw l-użu tal-illuminazzjoni li l-artist stess uża. Din il-produzzjoni se tippreżenta sfida unika lil koristi u mużiċisti li jridu jħorġu noti bi preċiżjoni flimkien ma' dawl, delijiet u movimenti.